Magniflex. Exclusively available at Dean Orfino Home. Serata tajba nilqakom għal prime time, il-prime time tal-lum tal-15 ta' Ottubru, edin eżattament f'nofs dan l-għaxar xar ta' s-sena u ġveru għandi aħbar mhux daqshekk sabiħa għal ħafna u ħafna tembarra. Tajb li ngħidu li mhux il-weekend li ġej, però l-weekend ta' wara sejrin indawru s-sija. Iva, m'hemmx tagħmel, jiġifieri għall-ħabta tal-erba' jibda jidlam, iktar ġran qed mudlama, u mbagħad diċeri għandi kejk taf xi tkun meta tkun xi ġurnata xita u x-xemx laqqas biss toħroġ. M'hemmx tagħmel, ġveru ma kollox irid ikun kif jgħidu, ġvera. Il-mistidna tiegħi llejla hom żagħżuha passjoni kbira l-ivvjaġġar. Nilqa' miegħi lil Michela Scicluna. Nsellum lek, Michela, kif hemm? All right, thank you, good evening. Jiena tajjeb, grazzi talli aċċettajt is-sedina tiegħek. Tista' takkomoda ruħek. Isma, semmejt il-fatt li mhux il-weekend li ġej ta' wara ħandawru s-sija. Jaffettwak? Ħafna. Ver. Ħafna. Indumna biex nidħol fir-rotina ma naslu b'xi mod jew ieħor. Meta jibda l-għar tkun l-ewwel ġimgħa sakemm tirranka li qed jidlam kmieni. Imbagħad all right, imbagħad minn hemm u minn hawn tidra. Mhix għandi bżonn nirreġistrak. Mela. Isem ikun jom. Michela Scicluna. Michela Scicluna. Data ta' twelit? 19th April 1988. 19th April 1988. Fejn inti mwilda mhix? Malta l-Pjetà. Pjetà, residenti? Naxxar. Naxxar. Professjoni? Mela jiena Airbnb host. Airbnb host. U inti omm ukoll. Eżatt. L-ikbar professjoni. Kemm għandhom żmien? It-tifel għandu 8, Ninu, Luċi għandha 6. Il-fatt li għandek żewġ titfal ma jżommikx lura milli tkompli bil-passjoni kbira li għandek tal-vjaġġar. Ekk, kemm kellhom żmien l-ewwel darba li ħriġtu barra mill-Ewropa bihom? Mela, barra mill-Ewropa Luċija kellha 2 u Ninu kellu 4. U fejn kontu mortu? Kunu morna l-Vjetnam. Dak kien il-post fejn in-nies tal-post kienu vera baqgħu affaxxinata bix-xar biond tal-Luċija. Iva, Luċija bjonda. Jiġifieri kemm kellha żmien dak iż-żmien? Kellha 2.5 xi ħaġa hekk, kienet għadha żgħir, kienet għadha bil-bottle pereżempju. U ovvjament minħabba l-karnaġġjon tagħha li huwa kompletament differenti minn tagħhom, xi bdew jagħmlu man-nies, xi bdew jarawkom? Kienu affaxxinati, kulħadd beda jew l-ewwel min imiss l-idea, mbagħad min issel għaxar, mbagħad avvanzajn iktar min jiġib irid jieħdu l-ritratt, min jiġib pereżempju tfal tagħhom stess biex jilagħbu magħha u jippuxjaw għall-ħin kollu biex jagħtuha pereżempju xi rigal, ikelb xejn, inkunu x'imkien pereżempju ħajluna naqbżu. L-punt minnhom Luċija beda jaqbżilha. Luċija nervuża bħali u ħin minnhom jiġifieri kienet frustrat ruħha. It was coming from a good place, imma mbagħad kellha bżonn spazju taħħa. Eżatt. Huwa fatt li ovvjament meta toħroġ barra mill-Ewropa hemm ħafna midrawwiet fejn jidħol l-ikel eżempju huwa kompletament differenti minn tagħna. Ninu u Luċija jaddattaw ruhom għall-ikel. Ara, Ninu jiekol kollox, m'għandi problema ta' xejn, anzi isu missieru, jipprova u kuntent li jipprova jħobb affarijiet varji. Jesperimenta ġifieri, hawn kemm naraw ikoll in-noodles ġifieri. Noodles favorite. Whereas Luċija stereotypical child, tħobb ħafna l-ħobs, tħobb ħafna l-aġin, tiekol veġġa, imma mhix ħadd esperimenta bħalma jagħmel Ninu pereżempju. Mill-pajjiżi kollha li mortu li ma kien l-iktar diffiċli għat-tfal biex jaddattaw. Għall-ikel. Għall-ikel naħseb ngħid Sri Lanka l-ikel tajjeb ħafna għalina kbar għaliex huma jiklu curry, ma curry jieħduh breakfast, lunch u dinner. Minn filgħodu. Eħe, pereżempju filgħodu jagħmlu potato curry, which is naqri iktar mans mill-curry pereżempju ta' World of Sina. U ovvjament it-tfal tagħna mhumiex dorjin biex filgħodu tuħu potato curry. Imma ġifieri it-tfal ta' Sri Lanka minn filgħodu jibdew jiklu l-curry wkoll. Eħe, għandhom affarijiet oħra, pereżempju jieħdu noodles biċ-ċili u coconut pereżempju bħala noodles filgħodu. Imma eħe, imdorjin minna ta' żgħira. Michela, meta kontu l-Vjetnam, you made it a point intu r-raġel li l-tfal imorru skola ma tal-lokal. Hekk kif ġabu ruhom ma tal-lokal? Kienet esperjenza sabiħa għaliex għalkemm it-tfal
la jafu jitkelmu l-lingwa, la jafu ma jafu l-ħat. Imma inna xilom jintegraw kilu l-lanċ fl-imkien, per eżempju, u għara l-spiċaw jiklu l-lanċ t-tfal tal-iskola, kellom jaxlu l-platti u l-borom ta' teachers u ta' t-tfal l-ohra. U t-tfal tijaj, ovvjament, għatma kienu raw xaħġa jek, u integraw maħħom u b'dew jienu għom jaxlu l-platti u mbat labu fil-break fl-imkien, u kienet xaħġa verament sabiħa li tara dawn t-tfal jintegraw għalla volja, la jafu l-lingwa u la jafu l-xulxin. L-interaction ta' bejt fali għaxa ħagġa li kem li jilek f'koll il-raġel, għentni għak vera ta' faxxinakom u ta' ħadmu sabiex kull pajis li t-morru, ninu l-oċija jesperienzawa. Eżat, eżat. Anke eżempju għall-argument ta' zlu li toqdu fid-djar ma' n-nistan lokal, li jgħidu l-om homestay zuġ vera. Tamlu għek riċerka differenti għabel ma' t-murġu homestay? Għana provaw nġifuċu homestay, per eżempju, meta konna Edinburgh, jow morna homestay fejn n-nies li jgħiexu emmek, jgħalaw lejx inta home through homestay. Allora, inti tkun għettejn dil-familja għaparti li tejna finanzjarjament, tejna u kol biex il-lokal, il-villa ċiqpa jahdem fl-imkien. Allura, nfittxu morru dan l-postijiet fejn noqdu ziċa għasafar bġabla wahda. Miex, kiju kellek tażel mill-esperienzi kollha li kellek f'pajjiżi differenti l-iktar esperjenza tal-biża? Tażel waħda. Tal-biża naħseb għal-om, għaliex meta konna Edinburgh u konna għadna naslu eżatt ġifieri u ninu żelaq u fetaħ geddumu. U ovvjament għadna naslu, ma nafu l-ħadd. Borneo hija ġungla kbira u għax hija iżola. Enormi, iżola enormi. U ovvjament ma konniex nafu fejn kif x'fatta xejn u ħaduna tal-ħotel ħaduna l-klinik u bdejt ngħid mamin jew x'ħansib ħansib il-ħmieġ jew ħajfmuni. Kien qed ngħidlek nadif tazza, in-nurses kienu tal-ġen, they were so nice. Vera għamlu il-proċess iktar faċli għalina, anka l-tawom rigal wara, xi ħaġa jaħseb taħat tkun daqshekk tal-biża kienet pożittiva. Ġid pożittiva. Semmejna li tfal għandhom 6 u 8. Żgur li mhux forsi li tiġabdu bi suġġerment fejn jixtiequ jmorru issa huma. Issa bdejna jgħiduna mhux fair tażlu intom dejjem issa aħna rridu nażlu aħna wkoll. U x'qed jiġri l-proċess hekk tal-għażliet tad-destinazzjoni? Ovvjament aħna nisimgħuhom u nitkellmu dwarha, pereżempju nieni nixtieq imur ja Grand Canyon, Luċija tħobb il-frida kalu bħali allura tixtieq tmur tara d-dar tagħha għaliex għandha l-kotba u tixtieq tmur iżżur il-post fejn trabbiet u dejjem ikollhom l-input tagħhom, pereżempju tixtieq tmur l-Peru, għax meta rad Paddington u ġej minn dak Peru, allura fissati t-tmur Peru. U fuq l-lingwa xi jagħmlu jgħidu nexxielhom jaqbdu hekk kliem li mmulaw meta tkun qegħdin f'pajjiżi differenti. Ifimni, lingwa phrases bħal hello, thank you, dejjem jiġġieldu minn ħajsaqsija l-kont, allura jitgħallmu kif jgħidu kont please per il-kont. Issa nispera li la jikbru jibgħu jiġġieldu biex nagħmlu inħallsu. Mhux jitalbu l-kont biex. Xi darba tjasal dak il-punt. Jitalbu mhux jitolbu l-kont biss imma wkoll ikunu jistgħu jaslu biex ħal suma. Miex din il-passjoni tiegħek għall-ivvjaġġar waslitek sabiex anke tiftaħ paġna ta' Facebook, The Wandering Four. Fuq din il-paġna ovvjament taqsam esperjenzi tiegħek, jagħmlu ħafna miegħek kuntatt nies differenti, saqsuk mistoqsijiet differenti. Mod in ġenerali jekk mill-esperjenza tiegħek tal-komunikazzjoni ma' n-nisem barra. Il-Maltin la darba jkollhom it-tfal, jaqbgħu avventurużi u hekk jesperimentaw pajjiżi differenti. Ifimli, jina naf u nintaqaw u kelmuni parents li qabel kien jisifru ħafna jibor anka barra mill-Ewropa, ma wans li kellhom it-tfal, jisu kollox waqaf. U kienet wieħed mill-iskop tagħna li nagħmlu dak il-blog li m'għandekx għalfejn li inti jekk għandek dil-passjoni ta' traveling issa x'għandek it-tfal tittieqaf. Imintom it-tfal fallu ħafna skola biex ma tistgħu tivvjaġġaw. Le, mhux daqshekk. I mean, meta morru long holidays, per eżempju, meta morna Vietnam, kienu għadhom żgħar allura stajna nfallu. Meta morna Malaysia u Borneo għamilna 5 weeks, imma morna fis-sajf. Dejjem nippruvaw nażlu postijiet li nistgħu morru fis-sajf. Ġieli jekk ħallina s-surma forsi nħorġuhom liktar 2 weeks. Imma mhux daqshekk. U tajb li ngħidu wkoll meta tivvjaġġa tkun qed tieħu l-ikbar lezzjoni li tista' tieħu l-żgur fuq il-bank tal-iskola u bel-ħitan tal-iskola żgur. Ser toħodhom. Isma, qabel nagħlqu fadlilna 30 sekonda fuq il-bucket list hekk. Top xem, semmejna tfal fejn jixtiequ. Il-mamu u d-daddy fejn jixtiequ. Jien nixtieq imur ħafna Mongolia, qed naħsbu biex imorru Taiwan,
Philippines għadna ma morru ma l-problemi, tant kem rridu morru postijiet li jek nibdaw insemmu ma nifuqat, ġifiri. Trittom il-priority list, un bat skont il-behavior id-dar, ovvijament kol ħat jibdaw l-istilel, kħunnek namel wahda l-entni u kol, skont kam juqod bila, kamel l-istilel u minn ġib l-iktar stilel. Suġġerment tajab, nasib liħdu. Reward chart. Eżat, Michelle, grazie għafna tal-li ġejt tiltaqa miħaj, il-lejla, għandif titri għal-izar għalik, kif ukoll għal-Nino u għal-Luċija, fil-fatt, grazie għal-Learning Center, tistaw tibdew il-Christmas shopping ta'kom naqra kmieni, tistaw tmorru għantar il-Learning Center u tistaw tażlu xi ħaġa minn hemmhekk kemm għal-Nino kif ukoll għal-Luċija. Grazzi. Inti kif ukoll grazzi għal Berokka naf il-ġurnata tiegħek tkun impenjattiva immens għalik għandna numru ta' vitamini Berokka sabiex dejjem taffront għall-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku. Kif ukoll Black Bar konċentrazzjoni, kif ukoll grazzi għal Fjord Vita Cheese Slices għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' cheese slices li ħajmlu lak ħajtek faċli vera fil-kċina anke bit-tfal biex tipprepara sandwiches u toast differenti. Kif ukoll grazzi għal Costa Coffee għalik għandna wkoll coffee break li tista' tmur tgawdih waħdek, forsi meta Nino u Luċija jkunu l-iskola jew kellha tista' wkoll tmur magħhom ara inti. Din mhux se norbtok. Mhux se norbtok di fuq għad il-biċċa tax-xogħol. Grazzi ħafna tal-kont miegħi u l-kumplament tas-serata t-tajba miex. Lilkom it-telespettaturi ħanitlobkom tiqpgħu hemmhekk mmorru għal oqfa żgħira ta' riklami u niġu lura mill-ewwel, iqpgħu ta' il-bulux. Thank you.